should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Il-Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal dan l-aħħar programm tagħna Alla huwa mħabba. Insejħu fostna it-Trinità Qaddisa. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi miegħek. Nispiċċa dan l-aħħar programm eżis semmija billi naraw x'se jkompli jgħallimna il-personaġġ bibliku tagħna Ġuseppi permezz tat-tielet tiġrib li ġarrab, li huwa tiġrib ħafna aqwa mill-ewwel u t-tieni tiġrib. Konna semmejna li l-ewwel tiġrib kien ġej mill-inġustizzja tal-bnedmin, għedna mill-kattiverija toħutu. It-tieni tiġrib semmejna li kien it-tiġrib tal-ġisem, iva meta l-mara ta' Putifar tipprova twaqqal dan Ġuseppi fid-dnub. Imma t-tielet tiġrib huwa ħafna għar għax huwa t-tiġrib tal-moħħ. Insibuh dan fil-ktib tal-Ġenesi kapitlu 40. Ġuseppi jispiċċa l-ħabs u hawnhekk biex ngħidlek ikollu t-tielet mewġa ta' tiġrib. Din id-darba ix-xitan jattakkalu mhux ġismu imma moħħu. Il-ħabs dak iż-żmien hekk biex tifhmu daqsxejn l-istorja kien ħabs veru krudili. Jekk qatt morru jew mort Ruma taraw il-ħabs fejn kien jagħmar anki San Pawl. Hija ħofra qisu bir ġifieri, kienu jitfawhom hemmhekk ħofra umda kiesħa bla ebda iġene, tistgħu timmaġinaw qatt ma jinħasslu m'għandhomx toilets, jagħmlu kollox hemmhekk. Kienet ħofra prattikament mingħajr kumdita ta' xejn. U tistgħu timmaġinaw allura kemm ix-xitan ipprova jiżra ħafna dubji f'Ġuseppi. Tajjeb, u bdejt il-missierek u spiċċajt f'bir. Issa x'bdejt lill-Alla spiċċajt f'ħofra oħra. Din ma dam xi ġurnata Ġuseppi, dam 10 snin fil-ħabs, l-iktar mument sabiħ ta' ħajtu bejn 20 sakemm kellu 30 sena. Immaġinaw daqsxejn li żbaħ żmien ta' ħajtu dan qattaħħom ġewwa ħofra ma' qabda kriminali fuq xiex, fuq kalunja, fuq gidba ġifieri, dan ma għamel xejn, sempliċiment obda lill-Alla. Fejn hu dan Alla tiegħek? Fejn hu dan Alla tiegħek? Beda jfessfislu ix-xitan. Imma l-mulej kien ma' Ġuseppi u wera tieba miegħu u għamel li jsib grazzja f'għajnejn il-kap tal-ħabs u dan ħalla f'idejn Ġuseppi il-ħabsin kollha. Ġuseppi fil-ħabs jipprova jistrieħ fuq il-kap tal-kuppier li dan kellu ħolma talab lil Ġuseppi biex ifissirilu u dan hekk għamel. Il-qudiem il-kuppier ġie meħlus mill-ħabs. Dan qabel kien jgħid lil Ġuseppi, issa meta noħroġ noħorġok miegħi, immur niftiem mal-awtoritajiet u noħorġok żgur. Malli ħareġ però bye, ma ftakarx f'Ġuseppi u nsieħ għal kollox. Kapitlu 41 jgħidilna u ġara li wara sentejn ħolom il-Farawn ukoll. Jiġifieri Ġuseppi għamel sentejn oħra fil-ħabs, meta faċilment dan il-kuppier seta' joħorġu għax kellu awtorità. Għalfejn dan kollu? It-tiġrib tal-moħħ, għalfejn? X'fehem Ġuseppi waqt li kien hemmhekk? Fehem żewġ affarijiet li huma fundamentali ħafna, importanti li aħna nifhmuhom ukoll eżis semmija. It-tiġrib tal-moħħ għalfejn jiġi? It-tiġrib tal-moħħ isimgħuha din huwa attakk fuq il-fidi. Tistaqsi fejn qiegħed Alla? Għaliex Alla jippermetti dawn l-affarijiet? Alla kattiv? Alla mostru? Jekk Alla huwa tajjeb għaliex? Hekk dan it-tip ta' attakk tal-moħħ u attakk tremente li huwa ħafna iktar fin biex ngħidlek. Aħna wkoll ġvera xi drabi inġarbu dan l-attakk.
ekku, fem żewġ affarijiet. L-ewwel nett, fem kemm huwa baħnan il-bniedem li jafda fil-bniedem. Giuseppe prova jafda fil-kuppier, ipprova jafda fil-kap tal-ħabs u għanduna wara dawk l-10 snin, kien hemm bżonn ta' 10 snin, mhux ċajta ta' 10 snin huma twal, imma kien hemm bżonn ta' 10 snin ħalli huwa jinduna kemm hu baħnan il-bniedem li jafda fil-bniedem. Imma lanqas induna wara 10 snin. Importanti li aħna lill-oħrajn inħobbuhom ħafna u nadruhom ħafna, imma ma nipretendux wisq minn għandhom. Tistennewx wisq minn għand il-bnedmin għax imsieken ma jistgħux jagħtukom dak li intom tixtiequ għax huma wkoll qed iġorru il-problemi tagħhom. Mela, importanti li nifhmu kemm hu baħnan il-bniedem li jafda fil-bniedem. Aħna nbagħtu wisq minħabba l-affettività marida tagħna kultant. Tħobbni, ekku il-ħin kollu nokorbu, ħanibatlek karta forget me not. Mhux għax dawn huma ħżiena ta' ifhmuni, dawn mhumiex ħżiena, dawn huma tajbin. Imma jekk hija karba l-affett ħadbati immens. Isimgħu Iżajja kapitlu 40 xi jgħid. Kull bniedem bħal ħaxix u żbuħitu bħal wart iħaddar. Jinxef imma l-ħaxix, jitbiel il-wart meta minn fuqhom jgħaddi nifs il-mulej. Kemm huwa importanti li jiena niftakar dan. Kif għedna, mhux għax il-bniedem ħażin, imma ma jistax qatt jimlilek il-qalbek. Kien jgħidha spiss din Santu Wistin kien tant intelligenti. O Alla, int ħlaqtna għalik u qalbna ma tistrieħ qatt jekk mhux fik. Allura tippruvawx tfittxu l-affett mingħand il-bnedmin. Din hija l-problema ta' żwiġijiet kollha, Il-mara tgħidlu ħobbni raġel u r-raġel jgħidilha ħobbni mara. Imbagħad bil-irbara ma tistax tagħti dak kollu lir-raġel dak li hu jkun qed jistenna, allura jibda jiġġudika. U billi r-raġel ma jistax jagħti lil-mara dak li tkun tistenna, allura hija tibda tiġġudika lilu u tibda tug of war. L-istess jiġri fil-parroċċi fl-aqdiet fost il-ħbieb. Ħobbuni, u l-oħra tgħidlek ħobbni u nispiċċaw f'tug of war. Għax il-ftit li għandi nipprova nżommu għax imbagħad se jibqa'. Mela eżis semmija, l-ewwel lezzjoni li Giuseppe tgħallem f'dan il-ħabs hi kemm hu baħnan il-bniedem li jafda fil-bniedem. U t-tieni lezzjoni li huwa tgħallem hi kemm hu għaref il-bniedem li jafda falla. Għaliex huwa għaref il-bniedem li jafda falla, għaliex Alla għandu proġett fuqek u fuq il-missjoni tiegħek. U qed imexxih bil-mod il-mod. Mela l-ewwel li rridu nitgħallmu llum li min jafda falla jibda jiskopri iva li Alla għandu proġett li qed imexxih bil-mod il-mod. Hemm jigsaw puzzle impressjonanti jekk toqgħod taħseb fil-ħajja ta' Giuseppe. Kieku ma kienx hemm lejra ta' Ħutu, ma kienx ikun hemm l-Eġittu. Kieku ma kienx hemm l-Eġittu, ma kienx ikun hemm il-mara ta' Putifar. Kieku ma kienx hemm il-mara ta' Putifar, ma kienx ikun hemm il-ħabs. U kieku ma kienx hemm il-ħabs, ma kienx ikun hemm il-kuppier. Kieku ma kienx hemm il-kuppier, ma kienx ikun hemm il-ħolma tal-Farawn. Kieku ma kienx hemm il-ħolma tal-Farawn, ma kienx ikun hemm Prim Ministru. Hija jigsaw puzzle impressjonanti jekk toqgħod taħseb ftit. Kollox jaqgħad, jigsaw puzzle. Għalhekk huwa għaref min jafda falla għax Alla qiegħed li jmexxi l-proġett, qiegħed imexxih bil-mod il-mod. Għaliex huwa għaref li tafda falla? It-tieni ħaġa li rridu nitgħallmu llum. Huwa għaref tafda falla għax Alla veru jimxi bil-mod il-mod imma jasal. Jiġi bil-mod il-mod veru huwa fatt li jissabar tal-mulej hekk xi minn daqqiet jinnervjana għax aħna rridu riżultati malajr bħal Marta u Marija u x'veru irraġunaw li l-mulej da miżejjed ma mar. Imma hu jaf meta huwa il-ħin opportun. Ħaġa waħda hija żgura li hu mhux se jinsina. Għalhekk importanti li taraf tistenna bħalma jgħid Iżajja kapitlu 40 vers 31. Dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom,
jolew bħal lajkli, jiġru bla ma jejjew, jimxu bla ma jintelqu. Mela nirrepeti, għaliex jiena nafda falla? L-ewwel nafda falla għax huwa għandu proġett li qed immexxih. It-tieni għaliex huwa jimxi bil-mod il-mod imma jasal żgur. U għaliex jiena nista' nafda falla wkoll? Għaliex Alla dejjem jaħdem iċ-ċirkostanzi favuri u favur il-missjoni tiegħi. Iva sissemmija, jeħtieġ nafdawh, jeħtieġ li kontinwament nikkuntattjaw miegħu. Hemm sistema ġvera llum kif tafu li meta inti ċempel telefon taqbdek il-mexxin u tgħidlek all the lines are busy, please phone later. Jew il-linji huma kollha okkupati, jekk jogħġbok stenna ftit dalwaqt inkunu miegħek. Il-mulej għandu telefon rojali speċjali għatmu busy. Il-mulej always on the line. You may hear from heaven almost any time. It's a royal service, free for one and all. When you get in trouble, give this royal line a call. Ekku nużaw ħeż issemmija dan it-telefon rojali. Għalikom is-silta, the royal telephone. Namlu attenzjoni anki għal kliem li fija. Central's never busy, always on the line. You may hear from heaven almost any time. 'Tis a royal service, free for one and all. When you get in trouble, give this royal line a call. Telephone to glory, oh what joy divine. I can feel the current moving on the line. Filled by God the Father for his love and known. We may talk to Jesus through this royal telephone. There will be no charges, telephone is free. It was built for service, just for you and me. There will be no waiting on this royal line. Telephone to glory always answers just in time. Telephone to glory, oh what joy divine. I can feel the current moving on the line. Filled by God the Father for his love and known. We may talk to Jesus through this royal telephone. If your line is grounded and connection true, has been lost with Jesus, I'll tell you what to do. Prayer and faith and promise, mend the broken wire, till your soul is burning with the Pentecostal fire. Telephone to glory, oh what joy divine. I can feel the current moving on the line. Filled by God the Father for his love and known. We may talk to Jesus through this royal telephone. Central's never busy, always on the line. You may hear from heaven almost any time. 'Tis the royal service, free for one and all. When you get in trouble, give this royal line a call. Eżis semmija, ekki sa naraw lil Giuseppi jerġa' jsib ruħu quddiem il-Farawni. Tajjeb li taqraw hekk l-istorja fid-dettal sabiħa ħafna. U f'daqqa waħda kollox beda jiġi f'postu u induna li Alla mhux opportunista, jiġifieri wieħed li jistenna l-mument opportun ħalli jintervjeni. Imma u għanduna li Alla huwa dak li qiegħed imexxi l-ġrajiet kollha kif jidirluhu favur tiegħu. Le,
Mhux jiġifieri opportunista tiġu l-okkażjoni jgħid ħanaħtafa Alla le Alla qiegħed jaħdem iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħi u tiegħek favurna. Hija ħasra li din wisq probabbli nindunaw biha meta mmorru l-ġenna jew meta nkunu fuq is-sodda tal-mewt għax imbagħad ngħidu kemm konna boloħ. U ngħid jien ja ħasra, għaliex ma nħallux lil mulej jallimilna qabel din, issa li għandna 40 sena, 60 sena u iżjed. Għaliex Alla ma jalliminix issa din li hu qed jaħdem iċ-ċirkostanzi kollha favuri, iċ-ċirkostanzi ta' ħuti kollha favuru, iċ-ċirkostanzi ta' oħti favura. Qed jaħdem dan Alla kollu mħabba, kollox hemm pjan impressjonanti. Għalhekk huwa fundamentali u veru li nitalmu naraw, jien naħseb din hija l-ikbar lezzjoni li għallimna Giuseppi, li naraw l-affarijiet bin-nuċċali ta' Alla. Bit-nuċċali tal-bnedmin xem, hemm inġustizzja ta' ħutu, kalunja tal-mara ta' Putifar, ingratitudni min-naħa tal-kuppier. Jekk tieqaf hemmhekk titkisser. Kieku Giuseppi waqaf hemmhekk kien jitkisser. Għax jgħid ħuti jew boduni, il-mara ta' Putifar kattiva mawxar minna, il-kuppier ingrat, mela jmur jixxejjer kollox u kulħadd, ħanamel fattija. Jekk tieqaf hemmhekk titkisser hija oħti. Huwa importanti li jiena nara l-affarijiet bin-nuċċali ta' Alla. Niskopri li hemm pjan stupend li Alla qiegħed imexxi ħalli jeduka lil Giuseppi għal biċċa xogħol li huwa kien qiegħed iħejjih ħalli jkun Prim Ministru tal-Eġittu. Jekk wieħed jgħix hekk iva, allura jgħix fi sliem. Eżis semmija, fit-tiġrib ftakar f'erba' affarijiet, fit-tiġrib tiegħek, fit-tiġrib tal-moħħ b'mod partikolari. L-ewwel nett ftakar li t-toroq tal-mulej huma l-aħjar. It-tieni ħaġa forsi inti stennejt xtaqt familja differenti, tentazzjonijiet differenti, karattru differenti. Le, it-toroq tal-mulej huma l-aħjar. Dak il-karattru huwa l-aħjar. Dik il-familja hija l-aħjar. Dawk it-tentazzjonijiet li għandek huma l-aħjar. It-tielet ħaġa fundamentali li trid tiftakar ovvjament hi li l-grazzja ta' Alla hija biżżejjed. Li Alla max-xitan jibgħat l-anġli tiegħu. Dak ifisser li l-grazzja tiegħu hija biżżejjed. Dak li jgħid San Pawl il-Galatin kapitlu 6 vers 9. Ma nejjew qatt nagħmlu l-ġid għaliex jekk ma naqtawx qalbna naħsdu fi żmienu, ma nejjew qatt nagħmlu l-ġid. Il-grazzja ta' Alla hija biżżejjed. U l-aħħar ħaġa li trid tiftakar dejjem żommuha f'moħħkom fit-tiġrib biex titla' l-fuq, trid tinżel l-isfel fil-Kristjaneżmu. Ma nistax nitla' l-ġenna jien qabel ma nkun inżilt fix-xijol, qabel ma jien inkun skoprejt fir-realtà jien min jien. U għalhekk Alla jniżżilna għax l-uniku pedament li fuqu jista' jibni hija l-umiltà. Ħarsu lejn Ġesu Kristu huwa li kien Alla iċċekken sar bniedem ħal mewt u x'mewt mewt tas-salib. ċoe biex idduq il-ġenna trid bil-fors inti tiskopri ir-realtà profonda tiegħek. Tiskopri xemm fil-qalb tiegħek, kemm hemm kattiverija kultant fil-qalb tiegħek, kemm hemm vjolenza fil-qalb tiegħek, kemm hemm żina, kemm hemm rabja, kemm hemm dgergir fil-qalb tiegħek. Trid tiskopriha. Iva, ħafna drabi hemm anki nuqqas ta' fidi fil-qalb tiegħek. Importanti ħafna, dawn huma l-affarijiet li inti kollha trid tiskoprihom. U għaliex huma importanti li tiskoprihom? Għax bekk biss tista' tagħder lill-oħrajn li huwa l-qofol tal-Kristjaneżmu. Dment li tiskopri li inti minti aħjar minn ħadd, allura jekk inti fuq it-television tara wieħed raġel li abbuża jew qatel il xi ħadd u kulħadd qed jgħid missu jistħi, misshom jagħmlu ħabs apposta għal dawn in-nies, imisshom jagħmlu hekk. Inti ma tgħidx hekk. Għax tgħid kieku jien kont minn floku, kont nagħmel daqsu u għal minnu.
U allura ikollok ħnina, ikollok modrija anki lejn il-mostri għax tinduna li inti mintix aħjar minn ħadd. Dan huwa l-qalba tal-Vanġelu. It-tiġrib jgħinek ħalli tinduna kemm huwa tqil, kemm huwa diffiċli tkun Alla, u allura ħanħallu lil Alla jkun Alla u mhux nippruvaw aħna noħdulu postu. Mhux faċli tkun Alla. Dan huwa s-sens tat-tiġrib tal-moħħ. Ħallu lil Alla ikun Alla fil-ħajja tagħkom. Ħalluh jagħmelu, tippruvawx tkunu intom Alla għax ma tissodisfawx lilkom infuskom. Eżis semmija, jien f'dawn il-programmi provajt naqleb xi ftit it-television black and white ma dak tal-kulur. Għax hija ħasra li x-xitan jikkonvinċina li taqdil il-mulej hija xi ħaġa jibsa, hija xi ħaġa diffiċli. Jiena xtaqt u provajt nisperaw li forsi rnexxieli xi ftit nurikom li tgħix mal-mulej hija xi ħaġa sabiħa, sabiħa immens. Il-mixja miegħu ma dan Alla mimli mħabba. Hija avventura, hija ħelsien, hija libertà, hija xi ħaġa li għandha propju timlina bil-ferħ. Dak li provajt nagħmelu, li provajt nixel dawl jiena, għax huwa perikolus tgħix fid-dlam, ħafna minna ngħixu fid-dlam, meta fid-dlam huwa perikolus. Jista' jiġrilna u ġveru bħal dak il-ġuvni li daħal id-dar wara li ltaqa' mal-arusa tiegħu u sab ittra tistennieh. U din l-ittra kienet ta' waħda tfajla li ilha tiffittaħ ħafna li għax tridu, li għax tħobbu, għax ma tistax tgħaddu mingħajru. U dan qal aħjar naqbad u neħlisa. U kiteb ittra lil din it-tfajla, Aziza Mary, kif xebbajtni, kif dejjaqtni, jaqtaħħa, nittama li ma tiktiblix aktar, ma rridx narak jekk jogħġbok. Ekku propju tellajtomli. U iffirma John. Imbagħad ekku b'dik ir-rabja li kellu qabad jikteb anki jitra lill-arusa tiegħu. Aziza tiegħi kemm inħobbok, kemm ma nistax ngħaddi mingħajrek, kemm inti prezzjuża lija. U ekku, meta kiteb dik litra ffermaw ukoll John. Però ġara li mar id-dawl u allura meta ġi biex idaħħalhom fl-envelope, daħħal waħda f'toħra. U l-arusa tiegħu irċeviet li xebbatu dejqitu u l-oħra naturalment tal-laħħa seba' sema għax qrat ma nistax ngħix mingħajrek. U ħafna drabi l-istess ħaġa jiġri lilna, huwa perikolus tgħix fid-dlam. U ħafna drabi aħna ngħixu fid-dlam tal-ħajja tagħna. Dlam fuqna nfusna, ma nifhmux aħna minn aħna. Dlam fuq il-ġrajiet, ma nifhmux għaliex jiġrulna l-ġrajiet. Dlam fuq Alla, ma nifhmux min hu dan Alla. Dlam fuq id-dnubiet tagħna. Allura nippanikjaw, allura inġibuhom bi kbar, allura naqtaw qalbna. Dlam fuq il-progress tagħna għax naraw li dejjem għadna l-istess, anzi sejrin lura mingħajr ma nifhmu li dan huwa proċess normali, proċess importanti. Ekku, dlam. U allura imbatu għax naturalment meta tkun fid-dlam ekku tħawwa wisq, titfa' bħalma għamel dak l-arus litra fl-envelop żbaljati. Dak li provajt nurikom, provajt nitfalkom dawl fuqkom infuskom l-ewwel nett. Kontettilkom aħna ulied is-sultan li aħna prinċipessi u għalhekk għandna għalfejn ikunu gburin u ma jonqosna xejn. Qedtilkom ukoll li dan Alla mimli mħabba tagħna garanzija u qalilna li id-djufija u l-fallimenti tagħna huma għalih teżor li jiġbduh iktar lejna. U jekk inti għamilt id-dnubiet ma ġara xejn, għax id-dnubiet mhumiex akbar minn Ġesu Kristu. X'għamilt qtilt, adulterajt, mort mal-irġiel, x'għamilt? Id-dnub mhux akbar minn Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa ikbar minnu. U Ġesu Kristu ġa nesa id-dnubiet tiegħek. Allura eżis semmija, la darba Alla nesa id-dnubiet tiegħi u tiegħek, hemm għalfejn il-ħin kollu noqgħod niftakar fihom. Għalfejn hekk għandi nkun kattiva daqshekk miegħi innifsi, għax jien żbaljajt ma' dik il-mara, għax jiena nqast kontra kastità, għaliex jiena għamilt hekk, għaliex hemm għalfejn il-ħin kollu infakkarhom lili nnifsi.
Dan huwa ukoll id-dawl li provajt nurikom. Li Ġesu Kristu huwa ikbar mid-dnubit tagħkom. Li Ġesu Kristu nesa d-dnubit tagħkom. La issa jiena konvertejt, inħares lejn il-preżent mhux lejn il-passat. Jekk xi ħadd minna jekk daqqit ngħidlu għax jien Ġesu Kristu jien sentejn ilu għamilt, ikun pront jgħidli x'għamilt sentejn ilu, x'għamilt jgħidli, jiena nsejt ma niftakarhomx. Kien finsejt ngħidlu mela kemm għandek memorja qasira. Jgħidli nsejt ħfirthom hu min jaħfer jinsa, spiċċaw marru, toqgħodx tiftakarhom. Aqtaħħa issa marru spiċċaw, għalfejn toqgħod tewden. Ekku eżis semmija, id-dnub mhuwiex aqwa minn Ġesu Kristu. Qedtilkom biex tagħmlu ftit exercise jien biex trabbu skiet ġewwieni, ħalli tarfu tkunu konxi ekku ta' din il-verità, tarfu tkunu d-dawl biex tara hemm bżonn ta' għajnejn, l-għajnejn tal-Ispirtu, huwa dan iskiet ġewwieni li jakkwistalek dan id-dawl. Ekku din l-awareness, din il-konvinzjoni li fil-ħajja jiena u Alla aħna importanti. Sakemm ma nasalx biex ngħid jien u Alla aħna biss neżistu f'din id-dinja, ma nasalx biex insib il-mistrieħ. Imbagħad qedtilkom ukoll xi ħaġa importanti li fil-mixja maħniex weħedna, imma semmejtilkom xi personaġġi bibliċi, semmejna l-Ġożwe, l-Iżajja u Ġużeppi li spiċċajna bih illum, li qegħdin magħna dawn f'din il-mixja li l-kol qed nagħmlu lejn pajjiżna s-sema. U għalhekk tajjeb li nkellmuhom, li nsaqsuhom, li nimmaġinaw tassew li qegħdin magħna. Marija omna hawn fostna qiegħda wkoll flimkien ma' Ġużeppi, l-anġli qegħdin madwarna. U hekk nittama eżis semmija li l-ħajja issir ħafna eħfef, ħafna iktar sabiħa, ħafna iktar serena. Ekku nittama li intom tibdew tgħixu fiżjed intimità ma' dan Alla mimli mħabba. Ekku, qabel nispiċċa hekk nixtieq nirringrazzjakom insellmilkom lilkom li segwejtu dawn il-programmi, nitlob lil Ġesu, lil Omna Marija u anke lil dawn il-personaġġi bibliċi li magħhom iltqajna u tant talmuna tul dawn il-programmi ħalli jixħtu fuqkom il-barka u s-slim, il-paċi magħkom.